Tnedit it-tielet edizzjoni tal-Malta Business Awards li qed tittella mill-Kamra għan-Negozji Żgħar-Medji b'kollaborazzjoni mal-Malta Enterprise. L-unuri se jitqasmu fuq 4 kategoriji li huma inizjattivi distinti, ambaxxaturi tal-innovazzjoni u s-sostenibilità, iċ-ċelebrazzjoni tan-negozji u trasport nazzjonali. Biex bekk se jkunu qed jingħataw total ta' 23 award. L-applikazzjonijiet li diġà fetħu jgħalqu fis-7 ta' Awwissu. Il-kap eżekuttiv tal-Kamra tan-Negozji Żgħar-Medji, Abigail Mamo, spjegat li b'dawn l-awards qed tinħoloq pjattaforma ta' rikonoxximent li se tispira oħrajn b'inizjattivi tajbin li diġà qed jieħdu n-negozji lokali. Hija ħeġġet lin-negozji biex jipparteċipaw f'dawn l-awards li l-għan tagħhom u li qed iġieħ lin-negozji Maltin. Jekk hux negozju inklusiv, pereżempju, jekk hux negozju li qed jagħmel affarijiet sostenibbli, jekk bli bir-riċerka li qed jagħmel qed iżid il-kwalità tal-ħajja. Dawn huma kollha inizjattivi sbieħ li nixtiequ li naraw li n-negozji iktar jipparteċipaw u iktar jikkonkorru. Min-naħa tiegħu, il-kap eżekuttiv tal-Malta Enterprise, Kurt Farrugia, qal li l-entità governattiva għandha sem attiv biex tkun ta' spalla għall-intrapriżi permezz diversi skemi li toffri. Il-kol maħsubin biex il-kumpaniji jollu l-standards u l-kwalità tas-servizzi joffru. Bejn l-assistenza li noffru, bejn l-assistenza mill-lat ta' skemi immanka l-assistenza mill-lat ta' gwida l-negozju b'dan il-mod dakinhar tal-awards flimkien ma' Chamber of SMEs li huwa parti importanti ħafna minn dawn l-awards u aħna nappoġġjawhom inkunu qegħdin niċċelebraw in-negozju in ġenerali. Għal aktar informazzjoni dwar il-Malta Business Awards għal din is-sena, wieħed jista' jżur is-sit uffiċjali maltabusinessawards.md.